Viktor Calvagna huwa tabib u konsulent pedjatriku li jispeċjalizza fil-kanċer fost it-tfal u huwa wkoll iċ-chairperson ta' Puttino Cares. Viktor Calvagna kien għamel studju bħala parti mix-xogħol fuq it-teżi tiegħu biex jistabbilixxi jekk hemmx rabta bejn ir-rati ta' kanċer fost il-persuni u d-distanza li wieħed joqgħod il-bogħod jew viċin mill-power station tal-Marsa. Fl-istudju tiegħu Viktor Calvagna sab li r-rati ta' kanċer fil-pulmun jiżdiedu aktar ma' persuna toqgħod viċin il-power station tal-Marsa. Fil-fatt l-istudju tiegħu jikkonkludi li r-rati ta' kanċer fil-pulmun huma ferm ogħla f'lokalitajiet viċin il-power station tal-Marsa. Sa dan it-tant ftit tal-ġimgħat fil-Parlament kien ippreżentat tarif miġbur mir-Reġistru Nazzjonali tal-imwiet dwar persuni li mietu bil-kanċer bejn 2009 u l-2011. Minn dan it-tarif jirriżulta li ma' 900 persuna li f'dawn it-3 snin mietu bil-kanċer kienu jgħixu f'lokalitajiet viċin iż-żewġ power stations tal-Marsa u ta' Dellimara. Dawn jammontaw għal aktar minn terz ta' dawk kollha li mietu bil-kanċer f'pajjiżna. Fil-jiem li għaddew kienu bosta residenti li jgħixu fin-naħat isfel ta' Malta li tkellmu dwar l-esperjenzi tagħhom dwar kif tilfu membri tal-familja li joqogħdu viċin il-power stations li mietu kaġun tal-kanċer. Permezz tal-pjan tal-Partit Laburista il-ġenerazzjoni tal-enerġija se ssir permezz tal-gass, pass li jwassal għal arja aktar nadifa. Joseph Muscat diġà ddikjara li gvern ġdid jagħlaq il-power station tal-Marsa u l-power station l-antika ta' Dellimara, waqt li jaqleb il-power station tal-BWSC għal gass, għaliex sal-lum dawn huma fabbriki tal-ażma u l-kanċer.